Niġerjan ġie kkundannat 13 il-sena ħabs wara li fġuri instab ħati li pprova jittraffika madwar kilo droga kokaina. Il-ġurati taw il-verdet tagħhom il-ħamis li għadda fejn instab ħati b'7 voti kontra 2. Jirriżulta li f'Awwissu tal-2009 Kofi Utele Friday kien ftiem ma' Austin Uke u Tony Johnson, żewġ Niġerjani oħra biex jittraffikaw qrib il-kilo droga kokaina lil xi ħadd ieħor f'Malta għal prezz ta' 20,000 euro. Fil-qorti ingħad li Uke kien indika li jaf xi ħadd li lest jixtri id-droga mingħand in-Niġerjani u għamel l-arranġamenti meħtieġa. Id-droga kienet inġiebet minn dar ta' Friday f'San Pawl il-Baħar u ttieħdet lejn iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. Jirriżulta li l-pulizija kienet marfa bit-traffikar li kien se jsir u waqfet u arrestat lil Luce u Johnson fl-inħawi ta' Ndwili. L-iskwadra ta' kontra droga kienet sabet basket iswed li fih id-droga u li mit-testijiet li saru kellha purità ta' 33% u valur fit-triq ta' 72,000 euro. Fl-2013 Johnson kien ikkundannat 9 snin ħabs u multat 30,000 euro. Sentejlu imbagħad Austin Uke weħel 5 snin ħabs u multat 7,000 euro wara li ammetta l-involviment tiegħu. Friday issa weħel 13 il-sena ħabs u ġie ordnat iħallas multa ta' 30,000 euro. Il-Qorti tal-Appell naqset sentenza ta' ħabs li kienet ngħatat lil żewġ irġiel dwar traffikar ta' droga. Dan fisser li minn sentenza ta' 11 il-sena ħabs bejniethom, is-sentenza naqset b'sentej kull wieħed. Dan il-każ imur lura għall-2012 meta wieħed mill-ommijiet tal-akkużati irrappurtat lill-pulizija li sabet pakkett bil-ħaxixa moħbi fid-dar fejn tgħix flimkien ma' binha. Fil-qorti intqal li ż-żewġ akkużati kienu ltaqgħu ma' persuni oħra f'Baħar iċ-Ċaq fejn ġabbru pakkett bid-droga. Fis-sentenza tagħha l-imħallef Edwina Grima innutat kif iż-żewġ tirġiel qed jagħmlu ħilithom biex jelbu l-vizzju ta' droga. Qalet ukoll kif il-qorti ma qisitx l-irwol tal-irġiel f'dan il-każ hekk kif huma ma kinux it-traffikanti. F'dan il-każ it-traffikanti qatt ma nqabdu mill-pulizija. Is-sidin ta' 3 djar li jgħixu ma' ġenb is-sit ta' kostruzzjoni li wassal biex waqgħet id-dar u nħasdet il-ħajja ta' Mirjam Paċ sentej ilu fetħu proċeduri l-qorti sabiex jingħataw kumpens tal-ħsara li seħħet fil-proprjetà tagħhom. Il-ġirien ta' Paċ fetħu żewġ protesti ġudizzjarji. F'dawn iż-żewġ protesti ġudizzjarji qed jintqal li wara t-traġedja saret ħsara fil-proprjetà tagħhom iżda ma kien hemm ebda tiswijiet huma qed jappellaw biex jingħataw kumpens għal dawn id-danni. Mirjam Paċ tilfet ħajjitha fit-2 ta' Marzu ta' sentejlu u nstabet bla ħajja wara operazzjoni li damet għal sigħat sħaħ għal pittifrik. Il-periti kienu nstabu ħatja u kkundannati jagħmlu minn tal-inqas 400 siegħa servizz fil-komunità u t-tnejn li huma ġew ordnati iħallsu multi u 40,000 euro fi spejjeż tal-qorti wara li kienu nstabu ħatja ta' qtil involontarju ta' Mirjam Paċ. Brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin proċeduri kriminali fil-konfront tal-kuntrattur u l-bennej.